Is-saċerdot. Sinjal ieħor li juri li aħna miġbura mill-mulej iwassalulna is-saċerdot bil-presenza u s-servizz tiegħu. Bħalma għamel Ġesu fl-aħħar ċena, is-saċerdot jaqsam għalina il-ħobbs tal-kelma u jagħtina il-ġisem u d-demm tal-mulej. Is-saċerdot huwa il-President tal-ġemgħa ta' din il-laqgħa tagħna. Huwa għandu post speċjali fuq il-Presbiterju, is-sedja. Dan hu l-post mhux biss fejn is-saċerdot joqgħod bil-qiegħda, iżda minn hemm imexxi l-ġemgħa fit-talb. Minn hemm jista' jagħmel l-omelija u minn hemm imexxi l-aħħar parti tal-quddiesa. Is-sedja wkoll wara li tispiċċa ċ-ċelebrazzjoni tal-quddies għandha tibqa' għalina sinjal li jfakkarna li Kristu llum għadu fil-Knisja u mal-Knisja bl-għajnuna tar-rajja tagħna li hu sejjaħ għall-ordni sagri. Dawn huma l-isqfijiet, is-saċerdoti u d-djakni.